Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Gvern se jkun qed jestendi aktar is-servizz tal-fast ferry bejn Malta u Għawdex. Tant ħabbar mill-Ministri Aron Farrugia u Clint Camilleri waqt li pparteċipaw f'diskussjoni wiesa ma' stakeholders f'Għawdex dwar l-isfidi relatati ma' trasport. U ma ħabbru li minnar l-erba' li ġej se tidħol fis-seħħ skeda ġurnata u estiża ta' dan is-servizz bejn il-Gżejjer. Il-Ministri Farrugia u Camilleri qalu li sakemm il-Kummissjoni Ewropea tieħu deċiżjoni dwar jekk għandix tingħata għajnuna lill-operaturi tal-fast ferry biex iżidu u jsaħħu s-servizz tagħhom b'kuntratt ta' servizz pubbliku, il-Gvern se jibqa' jassigura u jtejjeb dan is-servizz. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri sostna li l-Gvern se jkun qed joffri dan is-servizz bi skeda li jintiża li taqdi primarjament lil ħaddiema u l-istudenti Għawċin. Dan huwa servizz importanti, servizz pubbliku soċjali lejn Għawdex u l-Għawċin wa daqstant il-Gvern iddeċieda li propju jagħmel id-deċiżjoni li kellu jieħu u isaħħaħ da s-servizz. Il-Ministru responsabbli mit-trasport Aron Farrugia qal li r-realtajiet tal-Gżira Għawċija huma differenti minn ta' Malta, iżda saħaq fuq l-importanza tad-diskussjoni mal-imsieħba. Il-possibilità li ntejbu u nsaħħu it-trasport pubbliku illi bħalissa qed jingħata lill-poplu Malti u Għawċin. Ħarsu quddiem biex jingħataw il-feedback minn dawn is-stakeholders u nieħdu d-deċiżjoni tagħna fi żmien li ġej.